Il-kontijiet tal-Gvern irreġistraw tnaqqis mill-ġdid fid-defiċit skont l-aħħar pubblikazzjoni f'dan ir-rigward mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ta' kull 3 xhur. Fil-fatt bejn Jannar u Marzu li għaddew il-Gvern irreġistra dħul ta' kważi biljun u 700 miljun euro, waqt l-infieq tiegħu laħaq għal kważi biljun u 750 miljun euro, differenza ta' 59.2 miljun euro. Jirriżulta li dan hu l-aqwa riżultat fid-defiċit nazzjonali f'dawn l-aħħar 5 snin, mimlijin bi-sfidi internazzjonali. Bil-maqlub fl-ewwel kwart tal-2012, meta l-isfidi kienu ferm miżgħar minn dawk tal-lum, Gvern Nazzjonalista kellu defiċit ta' 69 miljun euro. Id-dħul sieħ tal-Gvern rażida ta' kważi 280 miljun meta mqabbel mal-istess l-ewwel 3 xhur fl-2023. Lakin ġej l-aktar minn żidiet fit-taxxi kurrenti fuq id-dħul u l-ġid ta' aktar minn 151 miljun euro u fil-produzzjoni u l-importazzjoni ta' iżjed minn 71 miljun euro fost l-oħrajn. Fl-istess żmien in-nefqa fil-finanzi tal-Gvern rażida ta' aktar minn 90 miljun, irreġistrata partikolarment fil-benefiċċji soċjali ta' kważi 53 miljun u fil-kumpens lill-impjegati ta' 31 miljun fost l-oħrajn. Fl-aħħar ta' Marzu li għadda d-dejn ġenerali mill-Gvern ammonta għal kważi 10 biljun euro li jfisser 50.4% tal-ġid kollu nazzjonali.